Ma daqqatajn kif tirfes fl-entratura tal-Parlament jispikaw sensiela ta' xogħlijiet il-kol maħduma b'lidejn jirrakkuntaw sejr ta' passjoni, ħila u determinazzjoni. Il-kol parti mill-wirja tal-artiġjanat Malti. Fil-wirja qed jgħidu semma dwar 60 espert mill-qasam tal-artiġjanat li tajjiet ivarjaw minn 24 sa 70 sena. Il-kol jiġdu l-potenzjal għal settur ekonomiku li kapaċi kabbar valur miżjud fuq sma differenti, inkluż dak tal-ospitalità. Il-kap eżekutiv tal-Fondazzjoni għall-Artiġjanat li twaffqet fil-2021 Elsa Mikallef qal li l-premji inkluż il-premju tal-għażla tal-pubbliku jonaraw il-valuri, l-awtentiċità, id-dedikazzjoni, il-kreattività u l-komunità b'xogħlijiet imqasma skont kategoriji varji. Nagħtu rikonoxximent lil xogħol artiġjanali li jkun sar matul dik is-sena, inkluż xogħol li jsir fil-festi, ġojellerija, ikel u xorb, biex nagħtu inqajmu iktar apprezzament lejn is-settur u anki inħajru artiġjana biex ikunu iktar innovattivi. Ġubi Vassal wieħed mir-rebieħa fl-edizzjoni tas-sena li għaddiet fl-2024 qal li l-proġett rebbieħ imsejjaħ Weaviture kien kunċett imnebbaħ minn siġġu maħdum bin-newl. Disin għandek il-newl Malti u għandek il-ħadid. L-idea kienet illi naqbdu n-newl Malti illi hija ovvjament sena tradizzjonali Maltija u ntuha użu kontemporanju biex nivvalidaw u nipproġettaw fil-futur din is-sena. Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri fisser kif l-artiġjanat mhux biss prodott li jisaħħaħ ir-ruħ spiritwali u kulturali Maltija, għandu wkoll potenzjal ekonomiku qawwi. L-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia qal il-firxa ta' artiġjanat li nsibu fil-Gżer Maltin ma tpaxxix biss lajn, tirrifletti wkoll ruħ kollettiva li tgħid storja, tgħallem valur u tagħti tama.